Dwar il-kwistjoni tal-immigrazzjoni irregolari u l-konflitti li ġili jinħolqu f'xi postijiet fil-pajjiż brabta ma' komunitajiet ta' nies li mhux Maltin, il-Prim Ministru qal li n-nies iridu gvern li jkun magħhom u li joffrilhom is-soluzzjonijiet u dak huwa li se jkun qed jagħmel gvern immexxi minnu. Saħaq li dan mhux suġġett li dwar wieħed għandu jkun sensazzjonali jew populist. Waqt l-intervista li ta' fuq One Radio il-Prim Ministru qal li l-gvern qed jaħdem fi skiet filwaqt li jitkellem mar-residenti, il-kunsilli lokali, il-komunità kummerċjali u l-pulizija sabiex is-soluzzjonijiet meħtieġa jinstabu. Huwa qal li s-soċjetà tagħna ilha tinbidel tul is-snin. L-immigrazzjoni irregolari kienet sfida u se tibqa' minħabba l-pożizzjoni ġeografika tagħna. Qal li hemm ukoll numru ta' nies oħra li ddeċidew li jiġu f'pajjiżna sabiex jaħdmu. Dawn tal-aħħar huma meħtieġa f'oqsma bħal dak tas-saħħa u biex l-ekonomija tkompli tissaħħaħ sabiex jibqa' jkollna kwalità ta' ħajja dejjem aħjar. Hemm ukoll it-turisti li qed jiżdiedu. Il-funzjoni tal-gvern illi l-entitajiet kollha li b'xi mod huma involuti jkollhom ir-riżorsi meħtieġa huwa saħaq madankollu li l-preżenza f'pajjiżna ta' nies mhux Maltin qatt m'għandha tinbidel fi-ġrieda bejn aħna u huma. Filwaqt li rrimarka li dawk li joffru sfida liż-żamma tal-bon ordni huma kemm barranin kif ukoll Maltin, huwa rrikonoxxa li hemm lokalitajiet li għandhom sfidi, realtajiet u pressjonijiet partikolari li jridu jiġu indirizzati. Qatt ma nistgħu naslu għal soluzzjoni fejn ngħidu mhux se jkollok ġlied oħra x'imkien fil-pajjiż għaliex jekk inwiegħed hekk ma nkunx qiegħed inkun oġġettivi u onest man-nies. Imma li nistgħu nagħmlu ħafna biex dawk il-pressures partikolari li semmewna anke sintki differenti inkunu nistgħu nilqgħu għalihom iktar. Hemm wieħed jista' jagħmel u titkellem ma' residenti u jtuk il-perspettiva tagħhom, tkellimna mal-kunsilli lokali jtuk perspettiva wkoll li tirrifletti ħafna drabi dik tar-residenti, tirrifletti dejjem dik tar-residenti, titkellem mal-komunità kummerċjali ta' dak il-lokalitajiet partikolari, titkellem mal-pulizija mbagħad ukoll illi jagħtuk il-perspettiva tal-ħidma li qegħdin jagħmlu. Huwa qal li din il-ħidma kollha trid issir b'sinerġija bejn il-gvern u l-partijiet kollha involuti. Jitfit ma' dan tmur ir-reġenerazzjoni li se tkompli għaddejja. Huwa qal dwar l-immigrazzjoni regolari li l-gvern qed jaħdem qatih sabiex kemm jista' jkun it-tluq jitwaqqaf mixtut il-pajjiż minn fejn jitilqu l-immigranti. Ra wkoll li din il-kwistjoni tingħata importanza li jixirqilha mill-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru sostna li l-gvern dejjem fehem li qed jitratta ma' bnedmin li min mod u min bieħor qed ibatu. Qed nittrattaw hawnhekk ma' bnedmin bħalna. U fimna wkoll li aħna kellna nattakkaw mhux lill-vittmi ta' din ir-realtà ta' dal-fenomenu imma li traffikanti tal-bnedmin. Għaliex il-vittmi ta' traffikanti tal-bnedmin min huma? Għandek l-immigranti infushom illi jissugraw ħajjithom vjaġġ ta' madwar 200 mil biex jaqsmu bejn il-Libja għal Malta. Imma mbagħad għandek komunitajiet Maltin ukoll illi jistgħu jkunu wkoll daqstant ieħor vittmi ħansejħilhom hekk tar-realtajiet illi iġġib magħha immigrazzjoni irregolari, partikolarment meta tkun f'numri li huma sproporzjonati għal dak li jiflaħ il-pajjiż. Huwa qal li filwaqt li l-gvern baqa' jaħdem biex dejjem isib l-aħjar soluzzjonijiet skont iċ-ċirkostanzi, l-oppożizzjoni sfruttat dawn l-isfortuni għal gwadan politiku tagħha. Huwa fakkar li taħt il-pressjoni tal-eqqel tal-pandemija, meta l-gvern kellu jħares l-interess nazzjonali, l-oppożizzjoni marret il-qorti u fetħet proċeduri kontra l-gvern u kontra l-armata, kawża li għadha pendenti. B'kuntrast meta l-gvern ikun qed isalva xi dgħajsa bl-immigranti, l-oppożizzjoni kienet tuża l-istazzjonijiet tagħha biex tipprova toħloq element ta' skuntentezza fost in-nies. Il-Prim Ministru fakkar li l-gvern bidel il-liġi biex immigranti regolari li ma jkunux jimmerithom li jingħataw l-ażil f'pajjiżna u jkunu ġejjin minn pajjiżi meqjusin sikuri jintbagħtu lura. Twaqqaf ukoll l-abbuż mill-istat ta' refuġjat u mill-permess ta' residenza li jingħata minn stati membri oħrajn fl-Unjoni Ewropea. Soluzzjonijiet hemm, sfidi hemm, aħna determinati li s-soluzzjonijiet nofruhom fuq il-mejda naslu għal dak li jara l-poplu tagħna illi jixtieq il-poplu tagħna jixtieq illi meta jkun hemm momenti ta' sfida isib gvern illi qiegħed madwaru illi qiegħed warajh biex jagħtih is-soluzzjonijiet meħtieġa dak huwa li se nkunu qegħdin nagħmlu aħna.